Abdul Salam Yahya Sudanis ta' 29 sena ġie kundannat 6 snin ħabs wara li nstabħat li fil-5 ta' Marzu tas-sena l-oħra għamel qattin diċenti fejn espona l-parti privata tiegħu quddiem żewġ subien ta' 13-il sena fuq karozza tal-linja Footy Line. Quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit, iż-żewġ subien xedu b'mod virtwali kif l-imputat beda jgħidilhom b'isimhom u jagħmel qatti sesswali fejn ħassewhom beżżajn tant li wieħed minnhom ċempel il-missieru biex jiġbru mill-venda ta' Footy Line. Intqalu kollox ħin waslu l-imputat inżamm minn missier iż-żagħżugħ sakemm waslu l-pulizija li konfermaw fil-qorti li sabu l-żewġ subien imwerwrin u bidmuh f'għajnejhom. Min-naħa tiegħu l-imputat ammetta li kien fuq l-istess karozza tal-linja maż-żewġ subien iżda ma jiftakarx seħħ. Il-qorti sabet li r-raġel ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u minn barra s-sentenza ta' 6 snin ħabs imponiet ordni ta' trażżin u li ismu jitniżżel fir-reġistru tal-pedofli. Żagħżugħ ta' 20 sena mill-Mosta ġie ordnat jagħmel 100 siegħa ta' xogħol fil-komunità u jsegwi trattament għal 5 snin wara li ammetta fil-qorti li kellu attività sesswali ma' minuri fil-barrakka ta' fuq fil-Belt. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit semet li f'Awwissu tal-2024 iż-żagħżugħ ħasem f'attività sesswali ma' persuna taħt is-16-il sena. Fix-xhieda tagħha it-tfajla qalet li huma ltaqgħu fil-festi taż-żejtun u l-imqabba u wara ftehmu li jiltaqgħu il-Belt. Il-minuri komplet tistqar li l-ġuvni talabet ritratt indiċenti imma qiegħda tiklu ritratti bil-ħwejjeġ meta l-akkużat iltaqa' magħha u prova jikkonvinċiha biex jitlu fl-latrina pubblika biex tkun jista' jmissa sesswalment bil-vittma tirrifjuta. Fil-barrakka ta' fuq iż-żagħżugħ ġiegħla tpoġġi fuqu u daħal idejh fil-parti privata tagħha fejn talbitu jieqaf. Il-Maġistrat ikkonsidrat diversi fatturi fosthom il-fedina penali nadifa tal-ġuvni u l-fatt li l-att sar bil-konsens tagħha waqt li isem iż-żagħżugħ ma tniżilx fir-reġistru tal-pedofli minħabba l-fatt li d-differenza fl-etajiet ma kienx kbira, il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni ta' 3 snin favur it-tfajla.